Arloġġi, arloġġi u arloġġi ma' kullimkien. Arloġġi tal-polz, arloġġi tal-ħajt, arloġġi bil-batterija. Ekku, u għal-ktib ta' Evan Ketkuti li jismu l-arloġġ maġiku tan-Nannu Salf li ħajħodna propju ġo ħanut ta' arloġġar. U l-istorja sseħħ propju f'dal-ħanut ejja ħanibdewha flimkien. Kemm huma ħelwin. Ma nixbax inħares lejhom u nqatta' kull ħin u mument magħhom. Ħafna nies jgħidulek li għalihom kollha huma l-istess u għall-istess skop, dak li jagħtuk ħin tajjeb u wieħed preċiż. Imma lija le, kull arloġġ li għandi huwa uniku u għażiż għalija. Minnhom għandi bil-gżuz u kull wieħed li jirfes l-adba tal-ħanut inti isem u data ta' twelid. Wara jkun wasal il-mument li nlaqqgħu maħutu l-oħra l-arloġġi fejn insiblu post u ndendlu ħdejhom. Imbagħad ta' kuljum u bil-paċenzja ta' missier noqgħod nifli wieħed u nara li ma jkun jonqoshom xejn. Skużawni rid ngħid li intihom il-ħabel jew dawk li jaħdmu bil-batterija nbiddililhom ħalli anke huma jkunu jistgħu jkomplu bil-ħajja tagħhom. Xi waħda din, dejjem hekk jiġrili kull meta nitkellem dwar il-ħbieb tiegħi, nintilef dinja għalija u anke llum hekk ġrali. Skużawni għax bil-fixla lanqas biss introduċejt li l-nifsi magħkom. Jiena l-arluġġar. Tant kulħadd jafni u jsejjaħli l-arluġġar li meta niġi biex nintroduċi li l-nifsi nitfixkel x'isimni, imma b'naqra sforz ngħidilkom ukoll għax ismi mhux daqshekk diffiċli. Propjament jiena Salvu jisimni u fil-bidu li bdejt naħdem ta' arluġġar kulħadd kien isibni bħala Salvu l-arluġġar. Imma ma' żmien jew għax fir-raħal jiena l-uniku arluġġar li hawn, jew għax il-parruċċani bdew jarawha bitqila biex isejħuli bl-isem komplut, iddeċidew li jibdew isibuni bħala l-arluġġar. U peress li jiena mhux xi bniedem li noqgħod infettet, aċċettajt b'qalbi kollha. Wara kollox, x'hemm isbaħ milli jsejħuli bħala missier l-arloġġi, l-arluġġar. Aktar u aktar meta niftakar li ħajti kollha qattajta fil-ħanut imdawwar ma' dawn il-ħbieb tiegħi u l-ħsejjes li l-koll kapaċi jagħmlu. Semmejtilkom il-ħanut tiegħi li sallum il-ġurnata għadek tista' ssibu fil-pjazza tar-raħal tagħna biswit il-Knisja, illum il-Bażilika ta' San Pawl. Għandu żmien daqskemm għandi żmien jien għal darbtejn. Għax jekk jiena not ma' 80 sena, dan il-ħanut imur lura sa minn żmien in-Nannu Salf. Iva sew fimtu għax jiena msemmi għalih għan-Nannu Salf li kien iħobb l-arloġġi ħafna iżjed minn kemm inħobbhom jien. Jekk qed taħsbu li l-imħabba lejn l-arloġġi ġejja mingħand in-Nannu Salf, għandkom biċċa raġun. Kien ħabba fih li sa minn tifel kbirt inħobb l-arloġġi u l-meravilja ta' kif kull wieħed jaħdem. Meta kont tifel jiena għajla kellna biex nilagħbu u skola ftit li xejn kont immur. Għalhekk il-pjaċir tiegħi kien li noqgħod immur ħdejn in-Nannu Salf, narah jinnavika mal-arloġġi. Kien jaffaxxinani kif arloġġ nofsu mejjed kien kapaċi jerġa' jtih il-ħajja. Għax dak iż-żmien ma kienx żmien li tarmi u kull min ikollu xi arloġġ żdingat erħilu jieħdu għand Salvu l-arluġġar. U n-Nannu bil-paċenzja kollha qisu t-tabib żammit meta jkun qed jinvisa xi xwejjaħ fl-aħħar nifs ta' ħajtu, erħilu jispezzjona bir-reqqa kollha bil-lenti mwaħla tonda majnu l-leminija. Imma ħbib tiegħi, hemm raġuni oħra għalfejn din l-imħabba kollha li nibtet fija l-arloġġi m'għandix tmiem. M'għandkomx tort li ma tafux għax tul 80 sena tiegħi qatt ma kelli l-kuraġġ li ngħidha lil xi ħadd. Ma nafx ngħidilkom għalfejn ddeċidejt li ma nkellem il-ħadd, forsi bżajt li jekk ngħidha jadduni biż-żmien u jitħku bija. Imma jien ma tantx inħobb sigriti u naħseb li wasal il-waqt li ngħidha lil xi ħadd. Iddeċidejt li naqsam magħkom l-istorja li ġratli li iktar rawmet fija l-imħabba lejn l-arloġġi. Ġrajja li tmur lura meta anke jiena kont tifel bħalkom. Se nipprova niftakar kull dettall imma toħduwix kontrija jekk ninsa xi ħaġa. Ftakru li llum Salvu l-arluġġar
għamel biħsew iż-żmien u m'għadux dak it-tifel li ivvjaġġa fiż-żmien tant li rnexxielu jidħol fid-dinja meraviljuża u maġika. Tafu li ma' dinja? Tal-Cuckoo Clock. U hekk hija introduzzjoni tajba ħafna dan il-ktieb. Huwa ktieb li jdaħħalna fid-dinja tal-maġija, d-dinja tal-Cuckoo Clocks, kif ħanamlu biex minn din-dinja ħammorru propju ġo dan l-arloġġ. Jiena ħankompli naqra, issa ħanħalli fidejkom.